ser jiġi mwassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room. Antonella bada jissalmilkom u jiltaqakom għal 5 episodju mis-sensiela botta u risposta fejn il-lejla se nerġgħu nirritornaw għal futbol lokali bl-attenzjoni tagħna tkun prinċipalment iffukata fuq il-kampjonat BOV Challenge. Kif qegħdin taraw il-lejla fuq il-panel għandna żewġ rappreżentanti mill-18 tim illi din is-sena qegħdin jieħdu sehem f'dan il-kampjonat u dawn huma fuq in-naħa tax-Xelluk it-team manager ta' St. Andrews, Dr. William Camilleri, fil-waqt li fuq in-naħa tal-lemin, which żgur familjari ma' ħafna dilettanti tal-futbol lokali il għaliex qegħdin naraw magħna l-ex player internazzjonali u issa segretarju u direttur sportiv tat-tim ta' Slima Wanderers, Alex Muscat, li nixtieq nirringrazzjahom tal-li il-lejla oġobhom jattendu għal dan il-programm. Passoltu nħeġġeġkom biex taddu l-kummenti tagħkom fuq dak kollu qegħdin niddiskutu l-lejla jew forsi għandkom xi domanda li tixtiequ issaqsu lil William jew lil Alex u dan tistgħu tagħmluh fis-sezzjoni li għandna marbuta apposta ma' din ix-xandira. Infakrukom ukoll li min jagħmel like jew jikkummenta jidħol biċ-ċans li jidħol biċ-ċans appuntu li jirbaħ voucher ta' xar skubija ma' l-iswed mill-sponsors tagħna illi huwa Kicks Boutique Gym tal-Hamrum. Fil-fatt iżjed tard ukoll sejrin intellaw l-ewwel lotterija abbinata ma' Kicks Boutique Gym fit-tieni parti tal-programm biss għalissa tajb li nibdew ftit bid-diskussjoni mal-mistednin tagħna. Nfakrukom ukoll illi l-lejla waqt il-programm ser nkun qed inżommukom ukoll aġġornati fuq 3 logħbiet li hemm għaddejjin s'issa li huma mill-Premier League Ingliż Leicester City kontra Manchester United, xejn b'xejn wara 3 minuti logħb, u mis-Serje A Taljana għandna Atalanta Torino fejn min jirbaħ dik il-logħba addirittura jitla f'ras il-klassifika u Bologna Salernitana attwalment dawn iż-żewġ logħbiet ukoll qegħdin fl-iskor ta' xejn b'xejn. Mela, William u Alex, merħba fil-programm botta u risposta tal-lejla u grazzi tal-li tinsabu magħna għal dan il-programm. Qabel xejn nixtieq nibda billi nieħu ftit kummenti ġenerali fuq il-kampjonat li beda l-ġimgħa li għaddiet qabel ma nidħlu iżjed fid-dettall fuq it-timijiet li qegħdin tirrappreżentaw il-lejla. Tibda inti William? Għandhom bl-alfabet? Donet, grazzi tal-istedina. Il-kampjonat beda l-ġimgħa l-oħra. Bħalma nafu l-kampjonat ħajkun wieħed bilanċjat ħafna. Ħajkun hemm timijiet armaw u ramaw sow. Kulħadd qed jiċċallenġja biex jibqa' żgur ġol-lig. Aħna labna kontra Rendi. Kienet logħba kif qedna bilanċjata ħafna fejn iż-żewġ timiet setgħu jirbħu l-logħba u spiċċajna b'draw ta' xejn b'xejn. U jidher li l-lig ħajkun interessanti żgur, anke mill-pre-season li għamilna, kellna l-ups and downs, imma rajna fejn qegħdin u naħseb illi ħatkun lig interessanti ħafna. Alex, l-ewwel kummenti tiegħek? Nsellimlek Antonello, grazzi tal-istedina. Nifhem kif qalt William aħna fil-verità l-ewwel esperjenza tagħna u ħankun onest nafu li hija tkun season diffiċli ħafna, ġifieri hemm timijiet kif qalt William li kulħadd differenza fejn is-seasons tas-soltu huwa li dis-sena fil-First Division jaqgħu 6 timijiet. So hemm problema kbira li kull tim jibda mal-ewwel irid kulħadd jiġbor il-punti għax kif ħajqasam l-ewwel 6 wara l-ewwel round jibgħu l-ewwel 6 lihom u l-aħħar 12 jkunu għalihom u ħajlabu ovvjament isek ir-relegation pool bejn 12 tim irid jaqgħu 6. Ġifieri dik tfisser li kull tim dis-sena kellu jagħmel dak is-sforz extra to make sure li jkollu skwadra b'saħħitha tajba
biex apparti tiġġiela ta' promozzjoni biex ma taqax ukoll għal-National Amateur League. Allura kull logħba kombattuta rajni aħna mill-ewwel logħba m'għandna x-xahar, ġifieri aħna labna l-ewwel logħba spiċċajna 2-1 kienet kombattuta ħafna u ġifieri kienet diġà isa qed tasqisna qegħdin lejn l-aħħar tal-kampjonat fejn kulħadd ikun qed jara kull logħba bħala finali. Ġifieri naħseb dis-sena differenza li kull logħba tibda mill-ewwel logħba hija finali. Elix, minnaħa ta'kom bħala Sima Wanderers kif anki wkoll għal dan il-grupp tista' tgħid li l-ewwel esperjenza hekk kif bħala storja però se tkunu qed tilagħbu f'din id-diviżjoni għat-tieni darba. Alright, inevitabbli l-mira ta'kom hija li titilgħu mill-ewwel, biss xi sfidi se iġib miegħu dan il-kampjonat għal tim bħal Sima Wanderers li wara kollox nafu himdorri ġilet għall-unuri prinċipali fil-futbol lokali. Nifhem, waħda mill-ikbar sfidi fil-verità hija u dirajnija matul is-sajf kollha u anke titkellem għax ovvjament aħna tkellimna ma' ħafna clubs, ħafna rappreżentanti ta' clubs oħra li kulħadd l-istess kelma li l-Challenge League huwa differenti, tip ta' lob ta' Challenge League huwa ħafna differenti minn dak tal-Premier. Neħdu in consideration pereżempju dal-pre-season aħna labna ma' tim tal-Premier fejn rbaħna u labna ma' ġiex timijiet ta' Challenge League li tlifna. Jiġifieri sakemm issib saqajk u tifhem eżatt il-logħba tal-Challenge League kif inhi, għalina kienet struggle u ovvjament għadna qed nifhmu ċertu affarijiet, għadna qed nifhmu t-tendenza ta' kif tkun tal-logħba tal-Challenge League, jiġifieri nafu għalhekk qed nafu li mhux ħadd tkun faċli, żammejna ħafna mit-tim jiġifieri nista' ngħid mhux sorpriża tax, l-aħħar mill-aħħar mhux sorpriża, imma kontrarju għal forsi dak li hemm barra kienu jaħsbu l-isliema x'ħajqgħu first il-players ħajtilqu. Nista' ngħidlek li ma kienx hemm player wieħed milli kellna fil-Premier tas-sena oħra li talabna biex jitlaq. Ġifieri kien hemm affarijiet li ħassejna li għandna nbidlu aħna bħala klabb jew li kienu naturali li kellhom jinbidlu, imma ma kienx hemm jiġifieri dik is-sitwazzjoni fejn il-players iridu jitilqu. Naħseb anzi kien hemm players anke bħal l-aħħar akkwist li għamilna l-bieraħ ta' Aiden Friġġieri li għax aħna Sima Wanderers naqdu magħna ovvjament biex ovvjament nippruvaw nieħu dat ragward li neħdu l-lig. Jiġifieri mhix sorpriża u m'hemmx taħbi fis-sens aħna trirtana għalli nitilgħu mal-ewwel u nippruvaw nerbħu l-lig, jiġifieri u dik ħadd tkun it-tirtana mill-ewwel logħba sal-aħħar logħba. Inti wkoll qed li hemm xi affarijiet li sibtuhom verament diffiċli bħal xiex. Kif qed lek eżatt, pereżempju t-tip ta' logħba li tilgħab fil-Premier hija differenti, anke pereżempju hija iktar logħba fiżika Challenge League, hija iktar inqas logħba ta' teknika, iktar logħba ta' saħħa u ta' speed. Jiġifieri dawn affarijiet li ovvjament anke l-players tagħna li mdorrin ħafna minnhom jilagħbu fil-Premier iridu jadattaw ruhom malaj perjodu qasir biex nifhmu din logħba il-logħba differenti li hemm fil-Challenge League u x'ħansibu qudiemna fil-Challenge League. Ġifieri anke sibna diġà anke fil-friendlies ċertu timijiet li jingħalqu jiddefenduna biex ovvjament jippruvaw jagħlqu kemm jista' jkun l-ispazju għall-players tagħna. Allura fejn aħna forsi fil-Premier konna mdorrin logħba iktar miftuħa, llum ħassib logħba fil-Challenge League iktar magħluqa. Xi ħaġa oħra wkoll hija anke il-fatt li inna ma nilagħbu ħafna fil-Victor Tedesco Stadium. Allura inti filli qed tilgħab fuq il-ħaxix fil-logħb tiegħek pereżempju s-sibt li ġej ħanilagħbu fil-5 ta' Warlof Victor Tedesco Stadium. Allura hija logħba kompletament differenti għall players tagħna li mhumiex mdorrin jilagħbu hemm. Alright, hemm xi players li ġibna magħna li għandhom esperjenza fiċ-Challenge League u dik kienet waħda mir-raġunijiet għalfejn ġibnihom. Imma għandna players ukoll li jridu jattattaw ruħhom anke fuq din il-fażi ta' sitwazzjoni. Apparti hekk, aħna mdorrijin b'7 barranin, b'9, ġifieri 7+2. Issa qegħdin b'3 barranin, ġifieri jilagħbu 3 u wieħed fuq il-bank. Ġifieri anke dik kienet challenge oħra fejn aħna hekk aħna kellna ammont ta' Maltin issa, dis-sena kellna jkollna ħafna iktar Maltin ovvjament biex taqqat l-iskwadra u tagħmel l-iskwadra kompetittiva. Ġifieri daw all in all huma kollha affarijiet li għalina huma ġodda, hija learning experience ukoll u tajjeb li għaddejjin minnha wkoll u nemmen li tiswina anke għall-futur. William, minnaħa l-oħra St. Andrews stabilixxejtu ruħkom f'pożizzjonijiet tranquilli f'nofs il-klassifika, biss għandkom xi aspirazzjonijiet partikolari għal dan l-istaġun?
Mela, bħala tim aħna għandna tim żagħżugħ, żammejna kemm jista' jkun in-nukleu ta' players tas-sena l-oħra fejn mixture tajjeb ta' kbar u minors. Labna l-ewwel logħba aħna ma' Rendi kellna 3 minors fil-ground u kellna żewġ barranin għax aħna bħalissa għandna 3 barranin. Ġifier m'għandniex il-problema ta' 7 jew 8 ma għandna 3, issa ġibna minor barrani ieħor biex nikkompletu l-iskwadra. L-ambizzjoni tagħna kemm jista' jkun tkun diffiċli ma l-ambizzjoni tagħna ovvjament mhijiex bħal taslima li rridu nitilgħu at all costs. Aħna l-ambizzjoni tagħna huwa kemm jista' jkun bħalma qal Alex dis-sena ħajkun hemm 18-il tim. 18 tim. U inti trid tkun ma' dawk l-ewwel 6 biex inti tkun safe, biex inti ma tilabx fir-relegation pool. Ġifieri l-ambizzjoni tagħna l-ewwel net u illi jintellaw kemm jista' jkun minors jew żgħar għajdhom li trid mill-academy tagħna biex jieħdu l-esperjenza li jilagħbu fil-first fil-league, mhux first issa xejdulu Challenge League, fil-Challenge League, għax il-dal-kampjonat dejjem jinbidel biex minħabba l-Covid kull sena jinbidel l-isem u l-format tiegħu ġifieri biex iżżomm imma fil-Challenge League u kifet l-admissjoni tagħna huwa li nkunu mal-ewwel 6. U kif ukoll ngħid lil-Alex kif qal Alex kull logħba qisha final, ġifieri jekk tara l-ewwel logħba anke tagħna, I mean ma kienx hemm, it was qisu finali anke għalina, ġifieri kulħadd qed jiġġieled tal-punti biex ikun mal-ewwel 6. L-ambizzjoni tagħna huwa dak issa żewġ affarijiet illi intellaw iż-żgħar kemm jista' jkun jilagħbu iż-żgħar biex jintegraw u jieħdu esperjenza fit-Challenge League. Imma wkoll illi nkunu mal-ewwel 6, ġifieri we need to find the right balance bejn our targets and what we'd like to achieve with the minors. Grazzi, William, semma l-waqfa qasira ta' reklami. Ibqgħu magħna għaliex minn barra li ser nkomplu nitkellmu ma' William u Alex, fit-tieni parti tal-programm se nintellaw ukoll il-lotterija abbinata ma' Kicks Boutique Gym għal daqstant ħafna raġunijiet biex tistennewna wara dan il-blok ta' reklami. Dal-waqt magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Ilab u irbaħ flimkien mal-Kamra Sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek
u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura għat-tieni parti tal-programm Botta u Risposta, il-produzzjoni ta' diskussjoni u analiżi illi l-Kamra Sportiva ntellaw kull nhar ta' ħamis fejn il-lejla qegħdin nitkellmu fuq il-kampjonat BOV Challenge. Biss qabel ma nkomplu wasalna biex intellaw il-lotterija abbinata ma' wieħed mill-sponsors tagħna li huwa Kicks Boutique Gym tal-Hamrum. Il-lotterija bil-premju tagħha ikun xar sħubija b'xejn ma' dan il-ġim li wkoll jiena wkoll nużaw nista' nseħħilkom raskom illi għandu faċilitajiet tajbin ħafna. Mela, kif qegħdin taraw l-ismijiet qegħdin imniżlin ta' dawk kollha li jagħmlu like u kkummentaw u fuq il-programm li kena fix-xahar li għadda qegħdin imniżlin fuq din ir-rota li sejjer nurikom issa. Wieħed minn dawn l-ismijiet ser jirbaħ il-voucher għal daqstant. Indawru r-rota ħana ftit min u ir-rebbieħ tal-voucher abbinat ma' Kicks Boutique Gym. Natu dawra tajba r-rota. And the winner is Klomar Brinkat. Klomar Brinkat jirbaħ il-voucher abbinat ma' Kicks Boutique Gym. Il-Klomar ukoll nifirħulu tal-li rebaħ dan il-voucher issa ukoll mbagħad navviċinawh iżjed il-qudiem u wkoll nkunu nistgħu nippreżentawlu dan il-voucher biex ikun jista' wkoll juża il-ġim ta' Kicks li jinsab fid-Dennis Shopping Mall tal-Hamrum għandu sħubija ta' xahar b'xejn. Proset Klomar tisma' minn għandna għar-rebħ tal-voucher illi ser issa inti ġejt intitolat għalih. Biss wara dan l-ispazju tal-lotterija issa immorru għad-dibattitu ma' William u Alex fejn issa niddiskutu naqra il-format tal-kampjonat mill-aktar interessanti fejn il-kampjonat dis-sena se jkun maqsum hekk il-BOV Challenge League. Għandek 18 tim illi daw se jilagħbu darba kontra xulxin u mbagħad ser jinqasmu wkoll f'żewġ gruppi. Ser ikollok il-Championship jew Promotion Pool ħansejħula hekk illi fiha se naraw l-ewwel 6 timijiet u mbagħad ser ikollna il-Relegation Pool ħansejħula hekk fejn minn 12 iridu jaqgħu 6. Nifhmu illi dan huwa format temporanju biex it-timijiet f'din id-diviżjoni jerġgħu jiġu għal 14 kif kienu qabel ma kellna il-frakas li ġabet miegħu il-pandemija tal-COVID-19 li nisperaw li żżomm il-bot minnha. Xtaqna ma naraw naqra taqblux mal-format u jekk ma taqblux kieku intom x'format kontu tagħmlu. Alex ħanibda bik darba. Ifhem li taqbel ma' l-iktar li ma naqbilx mal-format jiena li jien ma ġobnix li taqsam u tilab jekk hemm 18 tim. Idealment kienu jkun hemm 17 logħba u tilab għal ġiex rounds imma kienu ħejġu 34 logħba li kienet wisq. Għax dik huwa s-sabiħ talik jien hekk naf għalik tilab round 2-3 ma l-istess timijiet mhux kif ġejja issa tilab logħba waħda mat-timijiet kollha mbagħad ħadd inqasam 6 għalik u 12 għalik għax min ġej seba' post tal-punt il-bot. Ovvjament għalfejn dan għandu jittieħdu ċans li anke jerbaħ promotion, ġifieri dik is-sitwazzjoni li tista' tinħoloq. Nifhmu li kien hemm din is-sitwazzjoni fejn kien hemm ħafna ċaqliq fil-numri tal-clubs fil-diviżjoni diversi li hemm, allura kellha ssir din it-tranzizzjoni biex ftit niġu għan-normalità. Kien hemm ħafna u naħseb din hija l-iktar waħda iżjed milli perikoluża kera
li jaqgħu 6 timijiet. U għalfejn qed ngħidlek, inti il-problema mhux għax taqa', għax orrajt li taqa' u terġa' titlaq. Imma regoli kif huma min jaqa' mit-Challenge League għall-MHR League ma jistax ikollu professional players. Allura jekk jiena neħdu slima taqa' mit-Challenge League għall-MHR League, aħna l-players kollha li għandna professjonali magħna li investejna fihom irridu nirreleasjawhom. Apparti jekk mhux series bal wieħed tista' żżomm fi transition period jew tnejn. Mela inti ħajkollok ħafna timijiet li anke rajnihom dis-sena timijiet jibżgħu jagħtu professional contracts il-players għax jafu li jistgħu jħallsu training compensation dis-sena u s-sena d-dieħla jgħid il-full player. So kien hemm ħafna minn dawn is-sitwazzjoni fejn players batew minnha wkoll. Li naħseb ċertu forsi I mean it wasn't easy għax naf li kien hemm ħafna diskussjonijiet fuq, amma l-ikbar naħseb li nara li unfair li ħajaqgħu 600. Forsi kieku għamluha transition ta' sentej li għaw erba' kien hemm ħafna diskussjonijiet fuq għaw erba' dis-sena għaw erba' pereżempju s-sena ta' wara. Kienet kunna iktar fair għal dawk it-timijiet li investew ħafna fiċ-Challenge League. Il-bqija kif qed ngħidu rridu nistennew li daw is-sentej sakemm jirġgħu lura normal. Kellu jieħdu ċertu deċiżjonijiet biex ovvjament il-kampjonati jsiru kif qed isiru. William, ħan nisma' tiegħek l-ewwel qabel ma. Min jridu nibdew milli ngħidu aħna għaddejna minn pandemija, ġifieri żmien straordinarju illi ħadd ma għadda qabel minnu kellna nadattaw. Biss naqbel ħafna ma li qal Alex, għalija mhijiex fair illi għal punt istaġun huwa twil, ġifieri li jiġri fl-ewwel round jista' jinbidel kompletament fit-tieni round. Aħna rajniha fl-istorja tagħna meta pereżempju konna Premier Luxol fl-ewwel round mbagħad salvajna fl-aħħar ġurnata. Ġifieri l-istaġun huwa twil illi tikkondanna xi ħadd wara l-ewwel round għal relegation pool. Jiena qed nitkellem bħala ma naqblux magħha ovvjament. Biex inti anka punt tista' aħna nafu mill-esperjenza għax isnejna fil-Challenge League xi 4-5 snin. Ġifieri nafu kif inhu Challenge League u bejn l-ewwel post u issa forsi tista' tkun differenti ma bejn l-ewwel post u bejn il-5 post ma tantx ikun hemm punti, jiġifieri tirbaħ logħba titla' 3 postijiet, titlef u tinżel 4 postijiet. Ġifieri Challenge League dejjem kien close. Qatt ma kellna runaway fl-istorja ta' Challenge League, imma jiena kieku bil-format il-league sabiħ bħalma jagħmlu barra minn Malta ġifieri dawn ikollna żewġ rounds u kulħadd jilgħab kontra xulxin darbtejn. Il-fatt li jinżlu 6 timijiet ukoll mhijiex kif naqbel ħafna malli qal Alex u setgħu għamluha transition fuq sentejn u ġifieri bħalma dan biex ġejna biex ħadna ruħ biex nerġgħu nilagħbu bla restriction dal-aħħar sena konna u sentejn imħarbtin bil-COVID konna ndunbuna iktar biex nagħmlu dawn is-sentejn transition biex it will be an equal playing field. Imma naf illi qatt ma għaddejna minn dawn iż-żminijiet ħadd ma għadda minnu kellu jaddattaw skont iċ-ċirkostanzi. Jiena forsi kelli idea oħra. Il-ħansejħilek idea intermedja jiena setgħu forsi bħalma s-sena l-oħra qasmuhom jidher li kienu ġiex sezzjonijiet ta' 11 tim kull wieħed, forsi din is-sena setgħu jerġgħu jqasmuhom f'żewġ sessjonijiet ta' 9 kull wieħed. U mbagħad forsi jaqgħu 2 u 2 u mbagħad it-tielet minn kull section jilgħab il-playout ma' tal-MHR League. Forsi ma nafx, setat kienet format iżjed ġust, korrett, x'taħsbu? Dik kienet diskussjoni twila li saret u l-MFA ngħidlek il-verità dik proponew li tsir, imma naħseb forsi li mhux qed tara li tista' tiġi unfair fuq ċertu timijiet li qed ifittxu pereżempju kemm il-promotion u kemm il-relegation. Ngħidu hemm 5 timijiet favoriti biex jieħdu l-promotion, jekk jinserdaw fl-istess grupp. Istess grupp, proset. Minnhom ħajtilgħu u kapaċi jitlalek promoted minn grupp ieħor tim li ma ħaqqux jiġi promoted minn dawk it-18 tim. Allura hemm ħatitlef il-koll again
il-level playing field u il-meritokrazija ta' minnu l-aħjar fil-First Division. Ekku. Mar Seta l-aħjar. sar xi tip ta' seeding ukoll bbażat mal-klassifika tas-sena li għaddiet ukoll. Ma kif tistax, għax kif jista' jkun is-sena l-oħra it-timijiet ma tantx rama u dis-sena rama sew ġifieri s-seeding tiegħu ma tagħmilx tali ma ġifieri kif qal Reġnajt, inti jekk taqsam il-gruppijiet jista' jkun tispiċċa grupp ovvjament. strong immens, jiena kieku vera staġun ikun twila ma kieku konna nilabu l-istaġun kollu, jiena knibqa' ngħid. Imma tkun unfair, no? Għax seeding, anka seeding, how do you base a team? How do you seed a team? On what basis? On what basis? You can't seed the team. Ma tista' għalija, ma tistgħu tgħidu li fuq dan l-affarijiet imma kif ngħidu. Kis-sena l-oħra spiċċajna jinnaf il-ħames, per eżempju, le, anka we just avoided relegation. U issa dis-sena mhux qed ngħidu l-każ, investejna ħafna fit-team. Is-seeding tagħna tkun favorina ħafna. Imma it won't be a fair reflection on our seeding. L-opinjoni tiegħi dejjem. Le, ovvjament aħna wieħed jesprimi l-opinjoni tiegħu u badna u niftit ukoll x'taħsbu x'anki inkomplu ma' dan id-dibattitu. William, ħanġi ftit għalik issa, l-element żagħżugħ jagħmilha ta' protagonista anke kif diġà ċennajt fl-intervent tiegħek iżjed kmieni matul il-programm fit-tim tagħkom x'vantaġġi jista' joffrilkom dan l-element żagħżugħ u daw il-ħafna players li tilajn minn nursery li nafu kemm hi magħrufa li hija fost l-aqwa f'pajjiżna n-nursery tal-Luxol. X'vantaġġi jistgħu joffrilkom dan l-element żagħżugħ f'kampjonat li nafu kemm hu diffiċli bħal huwa l-BOV Challenge League. Iva. Kif qed sew kampjonat diffiċli ħafna, speċjalment l-opinjoni tiegħi malli introduċew is-seba' barranin fil-Premier, il-Challenge League ħadet taqqa tajba ġifieri fis-sens li ġew players li qabel kienu qed jilagħbu Premier u issa forsi ma sabux posthom qed jilagħbu fil-Challenge League. Imma aħna kemm jista' jkun nagħtu post iż-żgħażagħ tagħna. Jiġifieri fil-logħba kontra Rendi kif għadd kellna tliet il-goaler il-left back u center back kienu prodotti tal-Luxol u kienu għadu eligibli biex jilagħbu fil-minors, mal-minors, u fuq il-bankina kienu kollha minors, ġifieri il-player li daħal fil-Lady Nine kien first appearance tiegħu fil-Challenge League. Hemm il-vantaġġi tagħhom huma l-enerġija li jtuk u l-100% effort li jtuk fil-logħba, ġifieri u rajna prestazzjoni tajba ħafna minn għandhom, ġifieri clean sheet u konsistenza u maturità li rew waqt il-partita. L-iżvantaġġ ma trid tgħid kollox u l-iżvantaġġ huwa li jekk dan huwa l-ewwel esperjenza tiegħu il-jump li hemm bejn il-Minors League, you know, u il-Challenge League huwa enormi, kif qal Alex il-Premier huwa league technical, imma il-Challenge League huwa league fiżiku ħafna fejn kulħadd jiġġieled għal kull ballun, ġifieri ma tantx ituk ħin fuq il-ballun, forsi fil-Premier ituk iktar ħin bħala teknika u hekk. Imma il-Challenge League huwa league fiżiku ħafna. Imma trid tibda minn x'imkien u aħna tintuhom iċ-ċansijiet kollha li għandhom bżonn jekk ovvjament hom li jilagħbu u jieħdu l-esperjenza. Hemm xi plejer mill-iskwadra li għandkom li forsi tgħid dan il-plejer kapaċi jagħmilha f'livelli ogħla? Ma rridx ngħid għax fejn kellha jkellmu ħed sliema, Mhux fair għalhekk naħseb. Mhux fair għax joffri lu xi ħaġa għalik sumbagħad. Suppost is-suq ta' trasferimenti magħluq issa.
La għanna players li kellna player issa li mar jiffirma fil-fatt kellna player fil-preseason għadu żgħir għadu 17 mar il-Portugal issa u firma kien fuq l-aħbarijiet dan l-aħħar prominenti ħafna kien bħala striker Gatt. Għanna l-istanajt li labu ġifieri lab Beppe li huwa under 21 ta' Malta goaler. Beppe l-Manġon, għanna il-left back li lab ukoll Mattia ukoll nazzjonal huwa player prominenti ħafna. Very good boy, dedicated, gets the job done. Ġifieri hemm players iva għandna Jamie Sixsmith li qiegħed fil-lofts li kellu logħba tajba ħafna dan għadu kif spiċċa ma' 21s. I mean hemm players li per eżempju semmejt Sixsmith dan issa ilu 3 snin jilgħab fil-Challenge League meta kellu 18 sena. Ġifieri issa rrid juri l-maturità rrid grabs the game by the scruff of the neck, ġifieri rrid issa li jikmanda l-lob. Imma iva hemm players and li huma prominenti ħafna. Alex, minnaħa l-oħra, intom għasiltu triq tal-esperjenza. L-ewwel net fuq il-bank għandkom wieħed li għal-ħafna huwa fost l-aqwa coaches li għaw f'Malta. Qed nirreferi għal Pawlu Zammit. Umbagħad anke bi players li għandhom esperjenza f'din id-diviżjoni fosthom Najdin Mikallef illi nafu kemm il-goals tiegħu huma importanti speċjalment f'dan il-kampjonat. Dawn l-elementi, apparti diversi elementi l-oħra li żammejtu, taħseb illi intom permezz tagħhom tistgħu titqisu verament bħala tim favorit li jirbaħ il-kampjonat? Ara, semmejt xi ħaġa importanti ħafna li kienet strumentali għalina dis-sena li firmajna lil Paul Zammit bħala coach ta' Steam Wonders. Ġifieri dik kienet our first target fil-bidu tas-season, domna naħdmu fuqha. Ma kienx faċli għax tifhem li inti biex iġib xi fil-First Division. Nafu kemm Paul rebaħ ma' timijiet u xi storja għandu bħala coach. Mhijiex faċli, imma għall-grazzja tal fatt li aħna Steam Wonders stejna wkoll għax ovvjament lab ta' storja bqajna kemm jista' jkun żammejna l-istess setup, mhux kemm jista' jkun żammejna l-istess setup li kellna fil-Premier għax ovvjament dik hija s-sistema tagħna u rridu naqgħu dik is-sistema. Fej jidħol esperjenza ta' players, mhux nikkoreġik, imma forsi ħafna jaħsbu li għandna ħafna players ta' esperjenza. Aħna għandna skwadra pjuttost żagħżugħa, ġifieri jekk tara l-players li għandna miżerjament 12 il-player li huma taħt 23 sena, ġifieri għandna players anke li bdew li huma under 21 international, ġifieri għandna element żagħżugħ dis-sena li għamilna dis-sena li naħseb kienet importanti għalhekk qed ġieli tieħu l-ġid minn sitwazzjoni bħal di hija li investejna f'ħafna players żgħar, ġifieri ġibna players ta' età żgħira 18-year-olds li qed ninvestu fihom biex aħna dis-sena bejnhom u bejn l-erba' players 5 li għandna esperjenza, naħseb jekk toddhom fuq idejk, ġifieri 5 players li għandna esperjenza, nistgħu nrawmu daw il-żgħażagħ biex jekk Alla jrid nilħu tragward tagħna ta' promozzjoni, issa diħla jkollhom ġa dik ir-running in biex aħna Premier nkunu lesti diġà b'element Malti b'saħħtu ħafna u element li ħajkonna futur qudiemna ta' 5-6 snin ta' players Maltini. Ġifieri dik hija l-idea tagħna, ovvjament dan kull logħba tittilaba titterbaħ, ġifieri dan hemm xejn miktub li lest, ġifieri nafu kemm hija diffiċli, nafu li kull logħba ħatkun diffiċli, nafu li ħajkonna players li anka frott ta' nuqqas esperjenza u forsi frott ngħidu hekk il-pressjoni li jridu nerbħu kull logħba tista' taffettwa, imma nemmen ħafna li bil-iskwadra li għandna, bil-players li hemm, bl-investimenti li għamilna fi-players kemm saru kemm anka ta' esperjenza għandna nista' ngħid ovvjament ma rajtx it-timijiet l-oħra, ġifieri ma nistax inqabel ma' timijiet l-oħra, ma fiduċjuż ħafna fit-tim li għandna u fis-saħħa tat-tim li għandna. Tajjeb, għandna wkoll hemmhekk aġġornament illi mis-serja Taljana l-Atalanta jmorru fil-vantaġġ qabel ħin il-mistrieħ u permezz tal-aġġornament nirringrazzja lilek Alex. Se mmorru għat-tieni blokk ta' riklami botta u risposta ikompli wara dawn. Ibqgħu magħna.
Żewġ logħbiet li huma familjari ma' ħafna gamers. Żewġ logħbiet li issa tistgħu issibu għand Gamebreaker. Iva, sewa smajtu, Gamebreaker qegħdin jaċċettaw il-pre-bookings għal dawn iż-żewġ logħbiet fil-verżjonijiet ta' PlayStation 4, PlayStation 5 u Xbox li għandhom ikunu fostna fil-ġimgħat li ġejjin. Allura x'qed tistennew? Aħsbu kmieni u kunu żguri li jkollkom kopja ta' dawn il-logħbiet fuq il-pjattaforma favorita tagħkom mingħand il-ħanut li dejjem offra garanzija fil-qasam tal-logħb diġitali. Gamebreaker, l-aqwa logħb tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela Botta u Risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura l-aħħar parti tal-programm Botta u Risposta fejn il-lejla flimkien mat-team manager ta' Luxor St. Andrews, Dr. William Camilleri u mas-segretarju ta' Sima Wanderers, l-ex-player internazzjonali Alex Muscat sejrin nitkellmu fuq il-kampjonat BOV Challenge li appuntu beda fi tmiem il-ġimgħa li għadda. Infakrukom li jekk għandkom xi kummenti x'tgħaddu tistgħu tagħmluhom fis-sezzjoni illi għandna marbuta apposta ma' din ix-xandira. U issa nixtieq li nsaqsikom domanda tkellimna fuq l-anijiet illi għandkom iż-żewġ timijiet bħalissa biss minn dak li rajtu s'issa forsi ftit forsi ħafna u l-lob ta' ħbiberija li ma huma t-timijiet illi qed taraw bħala l-avversarji prinċipali għall ambizzjonijiet staġjonali li għandkom. Alex, nerġa' nibda bik. Ifhem, ħankun onest miegħek, nerġa' ngħidlek ħabba li ġara li aħna l-ewwel darba li qed nikkompetu hemm orajt għamilna naqra riċerka u ħadna idea ta' min hu qed jissaħħaħ l-iktar jew min jistgħu jkunu l-avversarji u juru li huma l-avversarji biex ovvjament jieħdu l-promozzjoni. Nemmen li fatti aħna l-ewwel erba' logħbiet għedna huma erba' logħbiet kruċjali għax konna nafu li nax-xahar huma tim li b'saħħithom ħafna ħadu players minn il-Pembroke li s-sena l-oħra ħadu l-league u ħadu xi 4-5 players minn għandhom, ġifieri konna nafu li ħajkunu qawwa. Il-logħba li jmiss tkun mal-Marsa li jekk tara t-tim ukoll għandhom ħafna players ta' esperjenza u nafu li wkoll anke s-sena l-oħra volja l-problemi li kellhom kienu qed jiċċallenġjaw ukoll biex jitilgħu, ġifieri nemmen li jista' jkun jerġgħu jkunu hemm. Iż-żejtun li rajnihom fl-ewwel logħba ta' erba' mill-ħattartu anke nafu li investew jinvestu għax għandhom għanijiet li koll li provaw jitilgħu. Ma rridx ninsaq ħadd hemm tarxien li huma naħseb tim li jidher ukoll li qed jipprova qed ngħidu li qed jidhru li qed jippruvaw jitilgħu. Ma rridx ninsa xi ħadd partikolari, imma pereżempju għax imbagħad hemm timijiet li avvolja m'għamlux investimenti, meta ngħid investimenti ta' players li ġabu l-players u hekk, imma li jista' jkollhom tim apparti li jkun hemm dik il-laqda fit-tim, element żagħżugħ, element ta' players li jridu jitilgħu li amalgamaw flimkien u li jkunu sorpriża wkoll. Ġifieri ma tista' taqta' ħadd jiena l-raġunament tiegħi qed ikun u anke mal-players tagħna huwa
nilabu logħba, għandna 18-17 il-final li huma l-ewwel round li ħafna 12 tim minnhom mhux ħan nilabu magħhom nerġgħu 11 tim minnhom. Allura irridu naraw 4-5 logħbiet down the line u hemmhekk nibdew naraw min verament ħajkunu dawk it-timijiet li ħajċċelenġjaw. Imma nemmen li dawk forsi 4 timijiet li huma iktar juru iktar li fl-opinjoni tiegħi dejjem ma jħu għal ħadd li jidher li jixtiequ ħanejtek jidhru li ħajjitilgħu. William? William naħseb il-mittintex il-mikrofonu. Sorry. Ma importax. Aħna jiena li rajt li labna ma' min labna dis-sena, I mean bħala l-ewwel logħba labna kontra Randy. Mbagħad kellna żewġ logħbiet, 3 logħbiet ma' teams fi Challenge League bħala pre-season li tik biss indikazzjonijiet. Ovvjament aħna ċari li l-investiment li għamlu l-islima u timijiet li semma Alex ma milniex, ġifiri aħna nibbażaw il-tim liktar fuq il-nukleju ta' esperjenza li għanna, li kellna diġa u iż-żgħażagħ li jitilgħu. Ġifiri aħna kif għad fil-bidu tal-programm l-għan tagħna u kemm jista' jkun iġġieldu biex nitlu f'dak il-top 6 position. Imma ma nistax ngħid illi kif semma t-timijiet Alex, it-timijiet l-oħra xorta ħajtuk logħba, ġifieri it-timijiet kollha ħajtuk logħba, ħatkun final u rridu niġġieldu kontra kulħadd, ġifieri kull logħba hija importanti u trid tiġbor il-punti kemm jista' jkun malajr u as quickly as possible. Natu naħar s-salajn il-konfronti li ser tilabu matul tmim il-ġimgħa li ġej fejn is-sibt fil-5 Slima Wanderers ser tilabu kontra Marsa fil-Victoria Tedesco Stadium. Minnaħa l-oħra il-ħadd fis-6:30 fiċ-Ċentenarju Luxor St. Andrews jilabu kontra Zejtun Corinthians. Xtaqna kieku tintroduċu l-konfront rispettiv li għandkom fit-tmim il-ġimgħa li ġej u wkoll biex nagħlqu forsi tagħtu l-messaġġ tagħkom lill-partitarji rispettivi tagħkom li llejla oġobhom isegwu l-programm tagħna. William, nibda bik darba. Aħna labna kontra Zejtun, ġifieri labna kontrihom pre-season. Kienet again logħba bilanċjata. Bħalissa sfortunatament għandna ftit injuries li u tlifna key players ta' esperjenza li aħna qed nittamaw li mhux dal-logħba imma l-logħba li jmiss jerġgħu jidħlu bil-mod. Ħatkun logħba diffiċli, għandhom players tajbin ħafna, players ta' esperjenza, players li labu Premier u players li issa ilhom jilabu jiċċallenġjaw fil-Challenge League dal-aħħar snin. Ġifieri għandhom barranin tajbin ħafna, ġifieri rridu nkunu attenti, rridu noħorġu konċentrati mill-ewwel minuta. Ħatkun logħba tajba u żgur mhux forsi intuhom logħba sal-aħħar. Imma ħatkun logħba diffiċli żgur. Għandek xi messaġġ għall-partitarji li qegħdin isegwuna llejla? William. Kemm jista' jkun jiġu jagħtu s-support li jistgħu it-tim kull ftit support jgħin u viva Luxol. Alex, Slima Marsa. Kif qedlek qabel, ovvjament naraw kull logħba għalina di l-aħħar logħba fis-sens it's a final, every game is a final, nafu li ġej għax issa il-ġimgħa d-dieħla nibdew bl-ewwel tipo problema fis-sens li ħajkun hemm 3 logħbiet f'7 ijiem, jiġifieri ħanilagħbu s-sibt it-tlieta u s-sibt aħna. Bħalma ħajlabu t-timijiet l-oħra ġifieri ma fejn forsi qabel ma ħaniex imdorrijin li jsiru l-logħ fost il-ġimgħa, dis-sena ħajkun hemm ukoll numru ta' okkażjonijiet fejn jkun hemm 3 logħbiet fil-ġimgħa. Marsa kif qedlek qabel nemmen li għandhom tim saħħtu rajna t-tim li għandhom, anke għandhom ħafna players ta' esperjenza ġifieri li labu f'livell ta' Premier u ilgħu jilabu dal-aħħar snin bħalma qal William qabel dawk il-players li meta żdiedu l-barranin fil-Premier kellhom forsi jinżlu anke fil-First Division.
allura għandhom esperjenza sew, nafu l-Marsa l-ambizjoniet tagħhom hija li dejjem li jiċċallenġjaw, ġifieri nafu li tkun logħba diffiċli, lesti għaliha bħalma ħanejdlek hekk kif qal tajjeb William aħna labna mal-Luxol fil-pre-season, lajn erba' mal-Luxol, ġifieri dak kull tim ħadd tkun storja fej titterbaħ, ġifieri tittiġġieled minn bidu sal-aħħar kemm tkun qed tilab ma' Team X kemm ma' Team Y għax m'hemmx garanzja li ħaterbaħ għax tim żgħir jew għax tim mhux b'saħħtu biżżejjed, allura nafu li rridu noħorġu għal kull logħba determinati u motivati li rridu nerbħuha. Xi ħaġa fejn jidħlu support aħna min-naħa tagħna li again kienet another surprise għalina u vera kuntenti biha li qisu għax it-tim peress li t-tim waqa' mill-Premier għal first ħassejna u rajna u ħassejnija ħafna ġifieri li naqdu ħafna supporters mal-klabb ġifieri anke fil-laqgħa tal-bidu tas-season aħna kellna rekord ta' nies li ġew fil-friendlies rajna ħafna nies li s-soltu qastarhom fil-league. Jiġifieri bdejna anke l-ewwel logħba li kellna ammont ta' nies aħna tinsix mhux imdorri li konna ħafna nies il-ground, kulħadd jaf is-sliema segwita ħafna iwa ma mhux mill-ground. U kuntent ħafna li qed konna dan nies għax il-players, I mean l-esperjenza l-għandi wkoll inti meta tara dawk in-nies isegwu kwejtu is-support mingħajr ma trid ħatati dik il-ftit iktar. Ġifieri nispera li naqgħu naraw dan nies, nispera naqgħu nferħuhom, ovvjament fl-aħħar nkunu nistgħu niċċelebraw xi ħaġa flimkien. Mela, grazzi lil William u lil Alex li lejla oġobkom tinaqdu magħna fil-programm Botta u Risposta u grazzi wkoll tmur lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room. Il-programmazzjoni tagħna issa ser tkompli kif ġej għada u ssib għada jkollna ripetizzjoni ta' dal-programm li tistgħu taraw wkoll fuq il-YouTube channel tagħna. Inħeġġukom ukoll biex tafsu like u subscribe hemmhekk jekk forsi tħalltu issa dan il-programm għaliex minn hemm u mbagħad tkunu tistgħu taraw mhux biss il-programm ta' dil-ġimgħa ta' Botta u Risposta imma l-kontenut kollu il-kamra sportiva ilha toħroġ għal dawn l-aħħar sentejn tlieta, issa li inkludu l-post-match reactions kif ukoll il-programm il-ġdid tagħna Mixzone illi ser jirritorna pratikament issa n-erba' tim ta' post-match reactions li jibdew minn nhar il-ħadd ser ikollna il-programm Mixzone wara nofsinhar fejn fih l-ewwel nismu l-Mark Xkembri jitkellem fuq il-logħba Fiorentina Juventus u mbagħad nidħol jien bl-analiżi tal-Grand Prix tal-Olanda tal-Formula 1. It-tnejn fit-8 mbagħad ser ikollna programm ieħor minn din is-sensiela ta' Mixzone fejn mill-ġdid jien u Klejtin iċ-ċomba żammit ser nkunu ngħidu tagħna fuq id-derbi ta' Milano bejn Milan u Inter li ser jkun jintlab is-Sibt. Iċ-ċomba jerġa' jirritorna t-tlieta għall-analiżi tal-logħba bejn Milan u Red Bull Salzburg mill-UEFA Champions League u l-erba' u mbagħad nidħol jiena bil-analiżi tal-logħba bejn Inter u Bayern Munich. Il-ħamis u mbagħad jerġa' jirritorna Botta u Risposta fejn din id-darba ser ikollna programm ieħor illi jitratta il-futbol internazzjonali din id-darba. Għadaqstant, sakemm nerġgħu niltaqgħu bħal ġimgħa fl-istess ħin, jien Antonello Bera nirringrazzjakom talli llejla segwejtuna u nawguralkom il-għid tajjeb. Saħħit. Botta u Risposta ġie wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room.